Hamburger jew hot dog b'differenza, dan permezz ta' riċetti ta' ikel Malti li tfasslu għal Notte Bianca ta' din is-sena, propju għall-attività tal-Fondazzjoni Valletta 2018 l-Ikla Tajba li għalija hawn Malta wkoll kokijiet minn barra pajjiżna. Żorna l-kċina fejn qed isir ix-xogħol marbut ma' din l-attività u l-kok David Darmanin tagħna toma ta' x'għandna nistennew. Hija dik li qed insejħula lamb dog, huwa hot dog però huwa bit-salsett tal-ħaruf. Il-baguette huwa magħmul bil-blaġina tal-ħobża Maltija. L-ewwel nagħmluha layer ta' arjoli li qed ħanibdew nippreparaw xi nofsi oħra l-arjoli, mbagħad nagħmlu sliced bacon, barbecued lamb sausage fuqu u fuqu nispiċċawh bil-krema tal-ġbejna. Il-moħħ wara dawn ir-riċetti mhumiex koki ewlenin imma parteċipanti tal-programm fl-Aġenzija Żgħażagħ Youth Inc. li l-ħamis wara nofsinhar kienu qegħdin jgħinu fit-tħejja tal-ikel. Tisira millilhom kors intensi fi kċina professjonali u għamilna tajna focus qawwi anke fuq il-kreattività u l-użu tal-ingredjenti lokali u wara dax-xahar kellhom joħorġu b'riċetta kull wieħed li hija street food l-ewwel ħaġa, riċetta li tista' tinbih fit-triq bin-nies jikluha bil-wifqa ġifieri biex niftehmu mhux bil-furketta u s-sikkina. Fost ir-riċetti li ħasbu fihom hemm ukoll dik li tinvolvi l-fenek nhar is-sibt tista' tieħu wieħed take away. Kulħadd familjari naħseb maċ-chicken fillet burger tajjeb, din hija verżjoni tiegħu minflok qed nużaw it-tiġiġ, qed nużaw il-fenek, qed nużaw coleslaw li qed nużaw fih anke l-ġidra Maltija hija coleslaw partikolari għandha flavor Malti ħafna u l-panina qed nagħmluha blaġina tal-ftiera. Għax aħna Maltin ma setax jonqos li għal Notte Bianca u wkoll naħsbu għal żaqna, iżda din id-darba b'differenza għax fuq il-menù se jkun hemm ukoll ħafna ikel tajjeb għas-saħħa, mhux l-inqas bl-użu ta' prodotti organiċi.